Min nhar it-tnejn 6 ta' Settembru l-Awtorità tad-Djar se tibda tilqa' l-applikazzjonijiet għall-iskema New Hope Guarantee illi nieda l-Prim Ministru l-Erbgħa li għadda. Minħabba kundizzjoni medika jew dawk li għandhom diżabilità ma kinux jikkwalifikaw għal polza tal-assigurazzjoni tal-ħajja u għalhekk qabel ma setawx jieħdu self mill-bank għax-xiri ta' proprjetà. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Leonid McKay spjega il-mod kif l-Awtorità se tarbel kull applikazzjoni għall-iskema. Immedjatament x'kien ikollna dokumenti kollha inkluż dawk ta' konsulenti mediċi, l-Awtorità flimkien ma' CRPD ħad tkun qed tagħmel l-screening neċessarju. L-screening tal-persuna jekk għandix proprjetà u l-screening tal-persuna fuq il-kundizzjoni, il-mart jew inkella dak li qed jimpedija milli tieħu din il-lon. Immedjatament wara mbagħad l-Awtorità ħad tkun qed tagħmel jekk jissodisfa l-persuna kriterji tagħmel rakkomandazzjoni lill-bank biex jitlaq hemmhekk il-self mill-bank. Dan fil-waqt li jkun hemm serħan il-moħħ ukoll għal qraba ta' min ikun gawda f'każ li dan għal xi raġuni ma jkunx jista' jibqa' jħallas is-self. F'ċirkustanzi fejn il-beneficjarju ma jkunx jista' jħallas il-loan, hemmhekk l-Awtorità ħad tkun qed tajn l-istess beneficjarju f'każ il-persuna ma jibqax ma' hemmhekk il-werrieta qiegħda fil-kuntratt, il-werrieta ħajkunu qegħdin jidħlu fiż-żarbun tal-beneficjarju. Il-Gvern se jgħin lil dawn l-individwi b'garanzija li se tkopri self massimu ta' €250,000 fuq proprjetà li tintuża bħala residenza primarja. Is-self se jinħareġ mill-Bank APS li diġà ħadem mal-Awtorità tad-Djar fuq proġetti u inizjattivi soċjali oħra, kif spjega il-Kap Eżekuttiv tal-Bank Marcel Kassar. Bħala Bank Malti fil-komunità nħossu li għandna ngħinu nkunu minn ta' quddiem illi noħorġu bl-idejat u ovvjament dejjem sibna l-Gvern u diversi aġenziji tal-Gvern li kienu ta' għajnuna u ta' rispons tajjeb għal dawn l-idejat. Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrik Galdes spjega li l-ħidma fuq skema bħal din ilha għaddejja u tirrifletti l-impenn tal-Gvern li kulħadd ikun sit ta' daru. Ix-xogħol kollu li sar illum qed naraw il-frott tiegħu li l-Gvern qiegħed jippreżenta din il-garanzija, qed joffri din il-garanzija lill-banek u rrid ngħid ukoll li l-APS Bank kien wieħed mill-banek pionieri li mexa l quddiem magħna fid-diskussjoni llum wasalna sa wkoll. Minn nhar it-tnejn ħajerġa' jiġi offrut l-ewwel din l-iskema ħad tiġi offruta mill-APS Bank u eventwalment ukoll issa jsegwu banek oħrajn li ħajkunu qed jagħtu anke dan is-servizz.